Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, merħba lura. Kemm bi kesħa? Intkom tħossu għal-kesħa. Il-kesħa ma narawx bajnejna, imma inħossuha fuq il-ġilda tagħna, fuq idejna u fuq wiċċna. U ġieli nibdew niltrodu daqskemm tkun kesħa. Xi kultant it-temp ikun sħun biex ix-xemx tiżrex fis-sema, imma fi żminijiet oħra tas-sena, speċjalment bħalissa fix-xitwa, it-temp jiksaħ bħallum. Qed inkoss ħasew il-kesħa llum jien u mhux liebes biżejjed ħwejjeġ. Darb'oħra immiss niċċekkja kemm it-temperatura qabel ma ħriġt jien. Isma', inti taf x'inhi temperatura? Ara, temperatura turina xi ħaġa kemm tkun sħuna jew kesħa. Eżempju, jekk nieħu bella kokotina sħuna, dik se jkollha temperatura għolja u ssaħħanni. Imma mbagħad jekk nieħu ġelat, dak ikollu temperatura baxxa u jkessaħni. Żgur mhux se nieħdu llum mela, għax aktar nitrod bil-kesħa. Imma żomm ftit. Issa jien kif se nkun naf kemm hi kesħa jew sħana allura? Biex inkejlu l-kesħa u sħana, nistgħu nużaw dan. Dan għandkom bħalu intkom. Ngħidulu termometru. Nużaw biex inkejlu t-temperatura. Ara, meta tibda tiżdied is-sħana, it-temperatura tibda tiela l-fuq, il-fuq u l-fuq. Imma meta tibda tiżdied il-kesħa, it-temperatura tibda nieżla u nieżla u nieżla. Kemmu bart, ħammur ħansib flok action u nilbsu għax qed interter bil-bart kif ksaħt. Xodwa sabiħa fir-raħal ta' Zizi, x-xemx qed tiżreġ imma u daqsxejn riħ mhux ħażin. It-temperatura niżlet u l-arja qed tiksaħ. Tetu u Zizi se joħorġu jilagħbu quddiem ir-razzett bil-ballun ta' Tetu. Tetu mimli enerġija bħas-soltu ma jimpurtax mill-kesħa. Jiftaħ il-bib u joħroġ jiġri barra biex ifittex jibda jilab. Asli beż daqsxejn ta' ġakketta. Il-kesħa donnu ma jħossix. Zizi ħirġa warajh, imma malli tħoss ir-riħ kiesaħ mill-ewwel tieqaf. Brrr! Zizi qed tinduna li llum mhux ġurnata biex toħroġ tilab bla ġakketta. Imma Tetu diġà ħareġ u qed jilab. Tetu qed jieħu pjaċir jiġri wara l-ballun. Imma bil-mod il-kesħa qed jibda jħossa sew. Donnu li m'għadux qed jieħu daqshekk pjaċir. Tetu qed jħoss il-bart. Ara qed jgħannaq lilu nnifsu biex jipprova jisħon. U issa qed jirtot u snienu tgħid xi jċekċku. Tetu qed jħoss ħafna bart. Qed tarawh tfal. Meta ġisimna jiksaħ ħafna, nibdew nirtodu. Dan huwa l-mod kif ġisimna jipprova jisħon. Tetu għandu bżonn jilbes xi ħaġa sħuna mill-aktar fis. Zizi qed taraħ minn wara t-tieqa u taf eżatt x'għandu bżonn. Ħwejjeġ li jżommuna sħan. Zizi toħroġ ħdejn Tetu u toffrilu ġakketta sħuna u skufja biex iżomm sħun. Ara x'differenza. Issa li Tetu libes ħwejjeġ li jżommuh sħun m'għadux jirtot, mhux iħoss bart. Issa u Zizi jistgħu jkomplu jilagħbu bil-ballun bla ma jħossu bart. Mela, ħanejdilkom x'biċċa ġrat li tfal. Kont miexi u kelli żewġ bagalji fidi. Waħda kienet mimlija ħwejjeġ tax-xitwa u l-oħra kienet mimlija ħwejjeġ tas-sajf. Imma ma kontx moħħni hemm fejn miexi, gerbibt u l-ħwejjeġ spiċċaw tħaltu li kollha. X'spiċċa din? Tajnuni nażilhom tax-xitwa lihom u tas-sajf għalihom.
Grazzi. Ara ħanibdew mela. Mela, fil-bagalja tax-xelluk, jiġifieri f'din, se nqiegħdu il-ħwejjeġ tas-sajf. Il-ħwejjeġ tax-xitwa se nqiegħduhom f'din, il-bagalja li hemm fuq il-lemin. Tlaqna. L-ewwel għandna ingwanti tas-suf. F'liem waħda li se nitfaħħom l-ingwanti? Lemin jew xelluk? F'tax-xitwa jew f'tas-sajf? Tax-xitwa, proset! L-ingwanti nużawhom biex nżommu jdejna sħan meta tkun ħafna kesħa. Issa x'għandi, dan il-parkarkur. Kemm jogħġbuni? Il-karkur meta nilbsuh tfal, fis-sajf jew fix-xitwa. Nilbsuh meta tkun isħana jew meta tkun il-kesħa. Ekku proset, il-karkur nilbsuh meta tkun isħana. Mela allura irridu npoġġu fil-bagalja mal-ħwejjeġ tas-sajf. Għandi oħra, ġaketta bil-kmiem twal ħafna. Ħanna tafux, ma tas-sajf jew ma tax-xitwa. Proset! Il-ġaketta nilbsuha fi ġranet kesħin, allura inżommuha mal-ħwejjeġ tax-xitwa. U din, qed tarfuha din, malja tal-hawn, sajf jew xitwa. X'taħsbu? Il-malja tal-hawn nużawha biex immorru nogħmu l-baħar. Jien fis-sajf biss immur nhom mela allura ħanpoġġiha mal-ħwejjeġ tas-sajf tafx. Imma tajjeb tkunu tafu li hawn tfal li jgħumu s-sena kollha għax l-hawn huwa wkoll sport. Kemm entur illu tfal? Imnalla kontu intom? Ippakkjajtu il-bagalja tax-xitwa. Baba titibni borinu mistaġbin kemm hu ħafif. Baba titibni borinu iżda hija ma tafx kif. Ftit ħin wara waslet kika sabiex tgħinha xi ftit. Xi teknika u ċekċika spjegatilha xi trid. Bdew ifittxu bdew qalbu biex jaraw x'ser ilibsuh. Xi kappell jew xi karrotta jew xi ġlek li jibqa' miftuħ. Xi kappell jew xi karrotta jew xi ġlek li jibqa' miftuħ. Baba titibni borinu illi kun libes pulit. Baba titibni borinu eleganti mhux biftit. Isa bitlu ingravata u maktub kulurit. U l-qmis kollha llamtata u kappella ġdid. Bdew ikejlu bdew ifasslu bdew jaraw x'ser ilibsuh. Jonqos biss tinżel il-borra u l-borrinu jistgħu jibnuh. Jonqos biss tinżel il-borra u l-borrinu jistgħu jibnuh. Baba titibni borinu iżda borra ma nislitx. Baba titibni borinu iżda x-xitwa ma waslitx. Xorta ħadu gost jilabu bħalma jagħmlu kuljum. U bil-ħwejjeġ illi sabu spiċċaw għamlu kostum. Illum skoprejna li meta tinżel it-temperatura ġisimna jħoss il-kesħa u jibda jirtrod biex jipprova jisħon. L-aħjar mod biex nirbħu l-bart u li nilbsu ħwejjeġ aktar adattati bħal xi ġaketta jew xi skufja u anke nixorbu xi ħaġa sħuna. Mela, dejjem nisimgħu mill-kbar meta jgħidulna biex nitgezzu u nilbsu ħwejjeġ li jżommuna sħan. Narakom tfal! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.